Min jinqabat ibeħ l alkoħol wara d-disa ta' bil-lejl, l ewwel darba se jkollu licenzja tal-kommerċ sospiża l-seċur -sure, u jgħal multa ta' 500 euro it-tini darba se kollu revoka ta' licenzja u multa ta' 10.000 euro. Xorb alkoholiku se jkun jistien minn klabs licenzjati, swali ta' t-tġijiet u hwienet oħra licenzjati mill awtorità maltija ta' turizmu bħala stabilimenti tal catering. Lebda negozju jħor inkluz konfekxners ma jistaw ibjaw alkohol wara d-disa ta' flasġija. Fis għal l-ġartiju tajt li ma ta'qbilx għax b'dan il-mod il-bars se jkunu b'vantaċ il tajt hazzin, U tajt l-approċ ta' gvern biex ma jkun xawna fil-konsum tal-alkohol u għazin u minn flok sugġerix li sir moniteraċ aktar mill-li jkun projbit. Sallum fil verità ma kienx permess li konfekxjoner bjaw l-alkohol bil-gvern jajt il-li kienem l buz. Persuni li bjaw fit toruq ma jistaw l alkohol fl-ebdaħin emmen doħrija dwar ħwienet li operaw taħżewx licenzji u li minnissal u d-dim ridu jinformaw li d-Departiment tal-Kummerċ taħt li liċenzja biħsibom joperaw.